Viżibilment skomdu l-Ministru Imborċ qed jipprova jfarfar kompletament mill-iskandlu tal-Fortina dan hekk kif NetNews staqsa numru ta' domandi dwar dan l-aħħar każ li qajjem inkwiet kbir fil-Kuruturi ta' Kastilja. Bid-Deputat Prim Ministru jinsisti ma' dan l-istazzjoni li ma jafx x'għamel l-ex Chief of Staff Keith Schembri. Niddiskutuh u jekk hemm bżonn isiru id-deċiżjonijiet li jkollhom bżonn isiru jittieħdu. Kellimtu lil Keith Schembri inti? Keith Schembri ma kellimtux fl-aħħar sigħat jew minn x'kien ħareġ ir-rapport li Kont kellimtu b'rabta mal-Fortina. Keith Schembri kien Chief of Staff fl-uffiċċju tal-Prim Ministru. L-ennew qed jgħid li żgwida, ġifieri kellimtu? Jiena ma kellimtux brabta mal-każ tal-Fortina, dak iż-żmien Keith Schembri kien Chief of Staff tal-Prim Ministru u r-rapport jagħmel il-mistoqsijiet li Keith Schembri u numru ta' nies oħrajn u dawn in-nies kellhom id-dritt u l-ħin li jwieġbu. Qed nitkellmu fuq miljuni ta' flus tal-poplu ta' ġifieri kellek il-każ tal-isparijiet għandek il-każ tal-Fortina. Ħanaraw id-dokument illi s'issa l-awditur raħ u aħna ma rajniex. Toqgħod fuq l-awditur ukoll. Jiena noqgħod fuq l-awditur sal-punt illi hu għandu dokument mingħand kumpanija ta' awditjar. Nistennew illi jiġi ppreżentat. Kien fidej il-gvern ukoll da u nħeba. L-awditur jgħid illi dan ingħata fl-2023. Ovvjament lura fi żmien il-kumpanija ta' awditjar qalet illi tagħtu liċ-chairman waħdu. Raħ Chief of Staff ukoll qed jgħid. X'għamel Chief of Staff ma nafx, imma Chief of Staff fir-rapport kemm miktub. Jiena Qed nistaqsik jekk kellimtux il-Keith Schembri. Le, jiena ma kellimtux u jiena ma nafx x'għamel. Fil-Parlament kien hemm Borċ li ressaq ir-riżoluzzjoni dwar il-beħ tal-art tal-Fortina dak iż-żmien u kien Ministru għat-Trasport, l-Infrastruttura u l-Proġetti Kapitali. Roberta Bela kien deputat u membru fil-Kumitat li ddiskuta dan id-dil. Bil-Prim Ministru dak iż-żmien kien qal li ma kienx inkwetat bil-valur tal-art. Iva, hemm disparità kbira bil-valur li għamilna l-periti. Kont ninkwieta kieku morna l-istima l-baxxa. Għawek morna l-istima l-olja. Kellek diskrepanzi enormi vera, ma morna l-istima l-olja. Ġifieri, kieku kien ikolli riserva kieku bil-kontra anke kien ikolli riserva. Il-Malta Today fl-analiżi tagħha qalet li dan kien rigal min-naħa tal-gvern minn flus il-poplu. Dil illi fiċ-ċentru tiegħu hemm mhux biss Keith Schembri, iżda anke l-imħallef illum mejjed Lino Farrugia Sacco. Fost id-diversi reazzjonijiet fl-aħħar sigħat kien hemm dik ta' Andrew Azzopardi illi ddeskriva dan il-każ bħala ħmieġ tal-biża'.